Sandra Nicklin, residenti fi Blackfield, Hampshire fin-nofsinhar tal-Ingilterra, ma rriditx temmen kif il-prezz tal-vaganza ta' ġimgħa żewġ persuni f'Malta sploda l aktar minn 11.5 miljun lira sterlina. Dan meta l-prezz oriġinali kien ta' 260.35 lira sterlina kull persuna kollox inkluż. Il-booking permezz tal-kumpanija tal-ivvjaġġar rinomata TUI kien offerta mill-aktar raġonevoli għal Nicklin. Hija żlet vaganza all inclusive għal Ġunju tas-sena li ġejja għalija huwa s-sieħab tagħha b'akkomodazzjoni fil-lukanda Aura Palace Resort and Spa u b'titjir diretti minn u lejn Luton. Nicklin kienet qed tfittex vaganza ekonomika biex jaqtaw mir-rutina wara sena jibsa u meta rat li l-Aura Palace kienet resort mill-isbaħ b'veduta bil-baħar b'kollox. Dan sakemm ħadet ix-xokk ta' ħajjitha. Fil-fatt l-għada li għamlet il-booking, il-mara ġiet informata mill-kumpanija li l-prezz kien żdied b'mod sostanzjali. F'kummenti mal-istazzjon BBC, Nicklin qalet li baqgħet bla kliem u kellha totti żerijiet kollha qabel se tifhem iċ-ċifra ta' iżjed minn 11.5 miljun lira sterlina, jew madwar 13 miljun euro li l-kumpanija TUI kienet qed timponila. Meta ħassret il-booking u għamlet booking ġdid fuq is-sit tal-kumpanija, reġa' feċ l-istess kont eżorbitanti. Jirriżulta li għal xi raġuni, is-sistema online tal-kumpanija tal-ivvjaġġar bdiet iżżomm lill-klijent tal-prezz tal-lukanda kollha kemm hi f'pajjiżna, flok sempliċiment l-akkomodazzjoni ta' ġimgħa f'kamra l tnejn. Ikkuntattjati mill-BBC kelliem mal-kumpanija TUI UK and Ireland apoloġizza għall-iżball enormi fis-sistema u li kienu se jikkorreġuh mill-aktar fis possibbli. Tenna li jiddispeċjahom għall-inkonvenjent li ġie kkawżat lil Nicklin u familta. Ta' dan it-tant, Nicklin xorta waħda qalet li għadha tittama li tibbukkja l-istess vaganza tagħha f'pajjiżna u fl-istess lukanda, la darba tingħata prezz ferm aktar ġust.